Id-deċiżjoni tal-Gvern li jċaħħad lil 2800 żagħżugħ mid-dritt tal-vot fir-referendum huwa aġir antidemokratiku, jgħid il-mexxej Laburista Joseph Muscat. Oriġinarjament il-Gvern kien aċċetta proposta tal-Partit Laburista biex tkun rimedjata s-sitwazzjoni, imma mbagħad inħebba wara problema legali. Il-Partit Laburista permezz tal-membri nominati minnu fil-Kummissjoni Elettorali ta' soluzzjoni għal din il-problema legali, imma l-Gvern baqa' jinsisti li l-2800 żagħżugħ ma jivvutawx fir-referendum. Jiena għalija rispettivament dawn iż-żgħażagħ kienu x'ħajvvutaw iva jew le. Għalija l-punt kruċjali huwa li ġew imċaħdin mid-dritt tagħhom li jesprimu din il-fema. Din għalija mhix aċċettabbli. Huwa aġir antidemokratiku ta' dan il-Prim Ministru li għadu sal-lum il-ġurnata jieħu paga doppja, żieda ta' 500 euro kull ġimgħa, u minn fuq jieħu deċiżjonijiet bħal dan. Bl-aġir tal-Gvern inħolqot sitwazzjoni fejn reġistru elettorali ġdid ser jiġi ppubblikat f'nofs April, iżda referendum fl-aħħar ta' Mejju se jsir fuq reġistru antik. Il-General Workers Union Youth ikkundannat din id-deċiżjoni u qalet li qed tistenna l-Gvern jagħti spjegazzjoni valida. Il-General Workers Union Youth appellat il-membri nominati mill-Prim Ministru biex jirrikonoxxu l-unika mod li d-demokrazija tiffunzjona huwa li ċ-ċittadini li għandhom dritt għal vot jipparteċipaw b'mod attiv.